Il-Ministru responsabbli għall-irkupru mill-impatt tal-COVID-19 wera biċ-ċar illi ma jafx kemm ingħataw flus is-sidien tal-bars u l-każini, fatt li juri kemm il-Ministri tal-Gvern huma maqtugħajn mir-realtà tan-nies. F'kummenti lil Net News Owen Bonnici għalinna biss li bħalissa qed jifhem l-sidien tal-bars u l-każini. Il-massum huwa ftit aktar minn 500 fix-xahar. Taħseb li dan huwa biżejjed imma tifdikera b'aktar minn 500. Jiena nifhem is-sidien tal-bars, nifhem is-sidien tal-każini li ġew mitluba jagħmlu sagrifiċċju. Nifhimhom u jiena napprezza is-sagrifiċċju kbir li ntalbu li jagħmlu u jiena nifhem illi dan il-ġest li qed jagħmel il-Gvern huwa ġest qiegħed hemmhekk biex jgħin lil dawn is-sidien u l-każini biex kifett hekk kif tgħaddi din l-isħaba nkunu nistgħu nitilqu niġru. Mill-informazzjoni li għandna il-massimu li se jingħataw is-sidien tal-bars kummerċjali huwa dak ta' 2,870 euro. Dan bħala sussidju għal 5 xhur. Infatti mill-kalkoli li għamilna jidher li l-massimu fix-xahar huwa dak ta' 570 euro. Il-każini li mhumiex ta' partiti politiċi se jkunu intitolati jieħdu massimu ta' 250 euro għal kull xahar li kienu magħluqa, filwaqt li l-barijiet li għamlu parti minn każin huma intitolati għal 370 euro kull xahar. Meta ppreżentat b'dawn iċ-ċifri Owen Bonnici għażel biss li jirrepeti l-istess retorika tal-Gvern filwaqt li jinjora kompletament il-fatt li bħalissa il-qatt f'pajjiżna tela għal kważi 13,000. Fejn jidħlu l-għajnuniet il-Gvern ta' diversi setturi, il-Gvern kien proattiv biex jiġu salvati il-jobs u jiġu salvati il-postijiet tax-xogħol. U mal-mikrofonu tagħna Owen Bonnici rrepeta għal darba 2-3 li tal-waqt se nitilqu niġru. Biex hekk kif tgħaddi l-isħaba tal-pandemija, aħna nkun nistgħu nitilqu niġru. Intant tal-kemm il-Gvern ħabbar dawn l-għajnuniet sa issa għadu ma tax indikazzjoni dwar meta dawn l-istabilimenti se jibdew jirċievu dawn il-fondi.